Il-Partit Nazzjonalista qed ikompli joffri l-idejat u l-proposti tiegħu quddiem l-isfidi li n-negozji żgħar u medji qed jaffaċċjaw kawża tal-pandemija. Dan kien il-messaġġ li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wassal waqt żjara fost is-sidien tal-ħwienet fil-Mosta u l-bejja tal-Monti fejn appella lill-Gvern biex ifittex jibda diskussjoni mal-korpi kostitwiti fid-dawl tal-biża li qed iħossu in-negozjanti dwar il-futur tagħhom. L-istħarriġ li ġie ppubblikat propju ftit ġranet ilu ikkonfermanna u inkwetanti hemm 2 minn kull 3 propju negozji żgħar li qegħdin jinkwitaw li din is-sena jistgħu ma jkampawx. U allura huwa immedjatament neċessarju l-Gvern li jibda diskussjonijiet mal-entitajiet konċernati mal-korpi kostitwiti biex naraw kif nistgħu intejbu din il-qagħda tagħhom. L-Oppożizzjoni qed toffri l-għajnuna tagħha u tibqa' disposta li tkun tista' tmur mal-mejda biex anke tpoġġi l-proposti tagħha f'dan is-settur. Tħassib li kien espress minn negozjanti li tkellmu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista b'appell biex il-Gvern jagħmel aktar għalihom u jispjegalhom se jiġri minn Marzu l quddiem. Fil-fatt is-sidien tal-ħwienet u l-bejja ikkummentaw kif il-Gvern qed iżommhom flama u għalhekk ma jistgħux jippjanaw jekk imqar u se jżommu l-impjegati li għandhom jaħdmu magħhom. Fil-jiem li għaddew, il-Kamra tal-SMEs ippubblikat stħarriġ li wera kif 2/3 tan-negozji żgħar u medji huma inkwetati li ma jkampawx fl-2021. Partikolarment jekk il-Gvern ikompli jżomm il-karti tiegħu moħbija dwar xi pjanijiet għandu għall-ekonomija tal-futur. Akkumpanjat mill-President tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista fil-Mosta, Norvin Spiteri, u mill-President tal-Forum SMEs Partit Nazzjonalista, Julian Gallia, fit-tmiem iż-żjara Bernard Grech sab ħin ukoll jiltaqa' mal-membri tal-Korp tal-Pulizija stazzjonati fl-assa tal-lokalità.